Il-Ministru Chris Fearne nhieda uffiċjalment il-kampanja tiegħu għal kariga ta' Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista. It-tema magħżula minnu hija Ħidma Għal Malta Aħjar. Il-Ministru Fearne qal li l-esperjenza tiegħu fil-Partit Laburista tmur lura bosta snin minn meta beda jaħdem fl-aqda żgħażagħ soċjalisti u tenna li tul is-snin kien qrib l-istrutturi tal-Partit Laburista taħt mexxija differenti. Konna naħdmu taħt u fil-viċin il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dominiku Mintov, u mbagħad ukoll anke wara Carmen Mufsid Bonici, ġifieri kien żmien sabiħ għall-Partit Laburista, kien żmien meta konna fil-Gvern, kien żmien meta konna qegħdin indaħlu ħafna servizzi soċjali u naqtaw il-faqar mill-pajjiż. Ħdimt ukoll viċin ta' Alfred Sant li kien il-President tal-Partit u mbagħad ukoll sar leader tal-Partit Laburista u kont ukoll membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista. Dan sakemm fl-2013 ikkontesta l-elezzjoni ġenerali u kien elett bħala membru parlamentari, sakemm ftit ta' żmien wara inħatar segretarju parlamentari mill-Prim Ministru u eventwalment Ministru għas-Saħħa. Il-Ministru Fearne saħaq li dejjem mexa b'korrettezza u determinazzjoni u qal li għandu l-kredenzjali biex ikompli jwettaq din il-ħidma fil-kariga ta' Deputat Mexxej u riżultat sa hekk Deputat Prim Ministru ta' Malta. Il-Ministru Fearne saħaq li jrid ikollna Deputat Mexxej li flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat ikompli iġib ir-riżultati kif inkisbu fil-qasam tas-saħħa. Fil-fatt, bl-isptar Mater Dei fl-isfond, il-Ministru Fearne spjega kif bid-determinazzjoni il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna raqabża fil-kwalità fejn fost l-oħrajn naqsu l-listi ta' stennija u spiċċaw il-mediċini out of stock, ħidma li se tkun qiegħda tissokta. Għamilna ħafna affarijiet, pereżempju diġà bdejna ndaħlu mediċini ġodda għall-kanser minn ħlas, daħħalna speċifikament il-mediċini għal kontra il-kanser fil-bużaq tal-PP. Qed nagħmlu operazzjonijiet ġodda fil-kanser tal-pajp tal-ikel u operazzjoni tal-glawkoma. Fil-ġurnati li ġejjin ħanibdew nqasmu l-sticks tad-diabete għall-pazjenti li għandhom li jużaw l-insulina. Daħħalna sistema ta' screening għal babies li għadhom kemm jitwildu għal problemi tat-thyroid. Il-Ministru Chris Fearne qal li huwa wieħed minn 3 kontestanti għal kariga ta' Deputat Mexxej li huma parti mis-suċċess u minn kisbiet importanti għal Partit Laburista. Qal li delegati tal-Partit Laburista għandhom għażla bejn 3 kandidati ta' kwalità u qal li l-Partit Laburista jrid ikompli jisma' jkun viċin in-nies biex flimkien inkomplu nkunu partit rebbieħ. Żied li wara l-elezzjoni li se ssir ġimgħa oħra, il-Partit Laburista se joħroġ aktar b'saħħtu u aktar maqut.